Nitolbu d-dawl tal-mulej biex narfu x'inhu ta' ġid għalina. Aħna kull ma nagħmlu, anke l-iżbalji li nagħmluhom għax minn għalina se nkunu aħjar. Imma ħafna drabi ma nifhmux x'inhu tassew ta' ġid għalina. Jekk inti tiltaqa' ma' wieħed li huwa ormai dipendenti mid-droga li jitolbok il-flus insistentement, min għalih li bid-droga li se jieħu se jkun aħjar. Anke li jekk ma jħodix se jkollu ġieħ kbir, tbatija kbira. Imma fil-bidu forsi ma kellux min jiftaħlu għajnejh x'inhu ta' ġid tassew għalih. Għalhekk jiena nitlob u nbierek il daw kollha li fl-edukazzjoni b'kuraġġ kbir jgħidulna x'inhu tassew ta' ġid għalina.